Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Is-sena li għaddiet il-ħwienet f'Malta kellhom bejħ 3.4% u milli kien fl-2023 skont il-Eurostat. Din ir-rata ta' tkabbir kważi 3 darbit fuq il-medja Ewropea. Ta' min jinnota wkoll li f'diversi pajjiżi Ewropej fosthom il-Belġju, l-Estonja, l-Italja, il-Polonja, is-Slovenja u l-Finlandja, il-ħwienet esperjenzaw tnaqqis fil-bejħ is-sena li għaddiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-Eurostat jistma' li l-bejħ mill-ħwienet fl-Unjoni Ewropea żdied b'4% biss, imqabbel mas-sitwazzjoni ta' qabel il-pandemija tal-COVID-19. Dan fil-waqt li f'pajjiżna kien hemm żieda ta' 19% jew kważi 5 darbiet il-medja Ewropea. Pereżempju fil-Belġju l-bejħ għadu 4% taħt il-livell tal-2019 u fl-Italja l-bejħ baqa' 2% inqas mill-livell ta' 5 snin qabel. Wieħed mill-fatturi ewlenin wara din id-differenza fl-andament ekonomiku f'pajjiżna il-qagħda finanzjarja b'saħħitha tal-familji lokali meta mqabbla ma' dik tal-familji fl-Unjoni Ewropea. Dan anke wkoll meta l-familji Maltin u Għawċin kienu l-uniċi li maraw l-ebda żieda fil-piżijiet tal-kontijiet tad-dawl u fil-prezzijiet tal-fjuwil. Bekk fil-waqt li familji madwar l-Ewropa spiċċaw ma' fusin bi spejjeż essenzjali u ma setgħux jonfqu fuq konsum ta' prodotti u servizzi, dawk f'Malta kienu f'qagħda differenti. Is-saħħa tal-konsum privat f'pajjiżna kienet fost il-kawżi prinċipali għad-distak ekonomiku li kien osservat fl-aħħar snin. Bl-ekonomija ta' pajjiżna tikber brata ferm aktar maġla minn dik ta' pajjiżi oħrajn Ewropej.